Il-kap eżekuttiv tal-MFA Bjorn Vassallo konferma Mawa News li l-assoċjazzjoni għandha f'idejha l-ismijiet tal-4 plejers Maltin involuti fl-allegat każ ta' tixħim tal-partita Norveġja kontra Malta li ntlabet f'Ġunju ta' 4 snin ilu. Daw wara li l-MFA rċiviet id-dokument bid-dettalji kollha li semmew fil-proċess tal-Kroat Ante Sapina li qed ikun investigat li prova jirranġa xi lobiet. Sa dan it-tant it-tkeċċija ta' John Buttigieg u Carmel Busuttil minn coaches nazzjonali għal ħafna ġiet bħal sajjetta fil-Bnazzi. Iżda l-bruda li minn dejjem eżistiet bejn iż-żewġ coaches u l-amministrazzjoni ġdida ma ħallit l-ebda triq oħra ħlief li l-MFA tasal għal din id-deċiżjoni. Buttigieg u Busuttil twaqfu f'nofs kuntratt ta' 5 snin u issa l-MFA trid tara li tosserva t-termini finanzjarji li kien hemm fil-kuntratt li kellhom iż-żewġ coaches. L-MFA għadha indeċiża jekk il-coach ġdid tat-tim nazzjonali huwiex se jkun Malti jew barrani. Dan minkejja li f'intervista ma' Sunday Times fil-5 ta' Diċembru li għadda, il-President tal-MFA Norman Darmanin De Maio kien qal li jippreferi coach barrani. Iżda Mawa News, il-kap eżekuttiv tal-MFA Bjorn Vassallo qal li coach barrani mhux faċli jadatta ruħu malaj fis-sistema ta' pajjiżna minħabba li l-kampjonat tagħna mhux professjonali. Intant fl-aħħar ta' Novembru li ġej fi Praga, Repubblika Ċeka, għandhom ikunu stabbiliti d-dati tal-partiti li jmissa Malta fir-rounds ta' kwalifikazzjoni għat-Tazza tad-Dinja Brażil 2014 fosthom iż-żewġ dati tal-konfront kontra t-Taljani.